in-nuqqas ta' governanza tajba, il-korruzzjoni, l-esplużjoni fil-popolazzjoni, il-kompetizzjoni inġusta fin-negozju. Dawn kollu moħut mill-problemi li ħarġu fl-istudju li sar mill-Kamra tan-Negozji Żaru Medji flimkien mal-Misko għat-tieni kwart ta' din is-sena. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 filgħodu intqal illi f'dan is-servej ipparteċipaw 372 negozju, stħarriġ li sar bejn il-5 u l-15 ta' Lulju. Skont dan l-istudju l-akbar problema li qed jaffaċċjaw in-negozji huwa propju in-nuqqas kbir ta' ħaddiema fejn hawnhekk twassal l-appell li f'pajjiżna jeħtieġ aktar persuni ta' kwalità e kif l-esplużjoni fil-popolazzjoni issarfet f'persuni li mhumiex imħarġa. F'kummenti ma' Net News il-President tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji Paula Bela sostna ħtieġa li jkun hemm bidla fil-mudell ekonomiku kif ukoll li pajjiżna jadotta pjan li ħares lejn 10 snin li ġejjin. Jekk għandek negozju kemm biex tkompli għaddej bin-negozju li għandek u kemm jekk titkabbar li ħafna jridu jkabru, ma jsibux in-nies adattati biex ikun jistgħu jkomplu bin-negozju tagħhom. U allura din hija xi ħaġa nazzjonali li jrid ikun hemm bil bejn il-gvern, bejn social partners kollha kif se nagħmlu il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Jien naħseb li rridu nagħmlu programm għal 10 snin li ġejjin għax biex biddel pjan ekonomiku għad biddu l-sena jew sentej trid iż-żmien u bekk inkunu niddeċidu li ma' ekonomija rridu nżidu jew irridu naqsu biex aħna nkomplu sejrin il-qoddim. Apparti minn hekk skont il-parteċipanti l-problemi li qed jaffaċċja pajjiżna huma n-nuqqas ta' governanza tajba, il-korruzzjoni kif ukoll il-popolazzjoni. Waqt il-konferenza ntqal in-nuqqas ta' governanza tajba torbot mal-iskandli li qed nisimgħu ta' kuljum kif ukoll brabta mal-kawża li għaddejja fil-qorti dwar id-dil fraudolenti tal-isptarijiet, skandli li tapnu r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li 79% jemnu li pajjiżna qabad id-direzzjoni l-ħażina. Intqal ukoll li fit-tieni kwarta din is-sena l-inflazzjoni kompli tonqos, xi ħaġa li kienet imbassra mill-Bank Ċentrali Ewropew, però sostnew l-iskema stabbiltà ma kellix impatt materjali għaliex tinkludi ftit prodotti biss. Intant ir-rakkomandazzjonijiet minn dan l-istħarriġ jinkludu li l-gvern ta' Roberta Bela għandu jiffoka biex jikseb il-fiduċja tal-ekonomija kif ukoll is-settur pubbliku irid jaċċerta aktar minn qatt qabel il-governanza tajba. Ġi rakkomandat ukoll il-gvern joħloq strateġija li tindirizza l-esplużjoni fil-popolazzjoni billi jkun hemm bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna kif ukoll li jkun hemm riforma fil-public procurement sabiex tkun assigurata it-trasparenza.